Il-ħiliet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin iridu jiġu ndukrati f'pajjiżna għandhom jibqgħu jitħarsu għax bekk biss nistgħu niksbu l-aħjar riżultati. Waqt li firmar tal-ftehim kollettiv għall-edukaturi u l-ħaddiema il-Prim Ministru kien ċar ħafna. Kien nemmen li dan il-pajjiż huwa wieħed li vera m'għandux riżorsi naturali, però monijin bl-iktar riżorsa importanti li qatt jista' jkollu pajjiż, ir-riżorsa umana. U hemmhekk fejn verament b'saħħitna, u allura fejn hemmhekk verament irridu nibqgħu ninvestu f'din l-iprem riżorsa li għandu l-pajjiż ħalli nkomplu nagħmluha l-ġojjel tagħna. L-akbar investiment u dak fin-nies. Fil-fatt investiment aktar minn 45 miljun euro biex il-ħaddiema u l-edukaturi tal-Emkast għandhom l-aqwa ftehim b'żidiet fil-pagi, allowances ġodda u kundizzjonijiet aħjar fuq il-post tax-xogħol. Permezz ta' dan il-ftehim, il-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija se jattira l-aqwa edukaturi speċjalizzati fuq oqsma differenti. Dan il-kolleġġ jispeċjalizza f'diversi oqsma fosthom il-ħiliet tal-id li l-kol nafu li f'pajjiżna qed jinħassew in-nuqqas ta' ċertu ħiliet f'diversi industriji. L-iskel ta' snajja huma l-pedament tal ħafna industriji tal-manifattura u għalhekk se ninvestu mill-ġdid fl-iskejjel ta' snajja aġġornati għaż-żminijiet tal-lum. Qed ninvestu fil-ftuħ mill-ġdid tal-iskola ta' snajja hawn ukoll fl-Emkast mis-sena vokazzjonali illi jmiss hemmhekk ukoll qed irraġġaw lura żball strateġiku li sar f'dan il-pajjiż numru ta' snin ilu, żball li aktar ma jgħaddi żmien, aktar qiegħed jinħass il-kobor tiegħu għaliex ir-realtà turik illi ħafna ħaddiema mħarġa llum qegħdin jikbru fl-età u allura il-vojt qiegħed dejjem jikber u nemmen li dan se jkun pass kruċjali biex nindirizzaw dak l-iżball li sar fil-passat.